Għatandu biss 4 xhur u nofs u jinsab għall-kura fl-Ingilterra minħabba marda rari, dik li meta jorqod jensa jieħu nnifs. Dan huwa Chkejken Mason li l-kundizzjoni tiegħu hi unika f'pajjiżna. Daniela Mason spjegat kif minnu fih ma twelid irrealizzaw li xi ħaġa ma kinitx f'posta biex ftit biss wara sabruhom fl-isptar ta' Great Ormond Street f'Londra u li ħajjithom kienet ser tinqaleb ta' taħt fuq. Tifel ġiblu, beda jiġġiela tal-ħajtu. Għax xkull darba li beda jorqot u beda jinsa jieħu nnifs. Ħafna jibsa, ħafna tipprepara kollox lest, id-dar qatt ma ħadtu. Malcolm Mr. Mason jirrakkonta kif għal kuntrarju ta' misserijiet oħra fejn ftit wara l-ħlas jilqgħu lit-tarbija tagħhom fi ħdanhom huwa ma setax jgħix dik l-istess esperjenza emozzjonanti. Donajt li ġara xi ħaġa ħażina ġifieri qalu li jekk jkun kollox sew wara kwarta għanduk il-baby feeder. Wara kwarta ma wasalx il-baby feeder. Sabiex ikun jista' jgħix, Mason għandu bżonn l-għajnuna ta' magni speċjalizzati li ma' apparat jinsab fl-Ingilterra. Minkejja li dan l-apparat qed jagħti l-ħajja lil din it-tarbija, b'sens ta' dieqa Daniela tistqar li ma tistax tħoss is-sensazzjoni li tħoss meta żżomm lit-tarbija tagħha. Ibni jorqod fuqi u ma nistax ingawd b'sens irrid inqabbad il-magna nħossha bħala xi ħaġa li tifret il-bonding ta' bejnietna. Permezz tal-Fondazzjoni Puttinu Cares, kemm Mason kif ukoll il-ġenituri tiegħu qed jingħataw l-għajnuna li hemm bżonn. Dan hekk kif jidher li t-tifel għandu bżonn jibqa' jingħata l-kura medika fl-Ingilterra għal 8 snin. Kif jispjega Charlie, in-nannu ta' Mason, dawn is-snin kollha li siraqattaw Daniela u Malcolm flimkien ma' binhom fl-Ingilterra, iġibu magħhom sens ta' nuqqas mill-membri familjari u swit il-qalb. Meta jiġu tnej bniet tal-ieħor u t-tieqed wieħed ma jiġix. Issa ħafna. Ma darax hemmhekk hu magħhom. Issa. Minkejja li t-tela tal-Kalvarju tidher li hija waħda twila u ibsa. Daniela xorta waħda għadha tittama illi xi darba bina Mason ifiq. Fil-fond ta' qalbi jibqa' li xorta ix-xewqa li xi darba jfiq kompletament. Naf li impossibbli imma xorta għadni nitlob li xi darba jfiq kompletament. Nixtieq li xi darba ma jkunx hemm bżonn dik il-magna nkun jista' jorqod bħalna, normali. Fl-okkażjoni tal-festi marbutin mal-Għid il-Kbir, il-Fondazzjoni Puttinu Cares ser tiġbor il-fondi sabiex tkompli tkun ta' sostenna l-familji Maltin u Għawċin li mhux biss qed jesperjenzaw mart kiefer, imma li jkollhom ħallu kollox, jitilqu mingħajr twelidhom bil-għan illi jiksbu l-fejqan.